Il-moti ta' festa mill-kampnar daqqew iżda n-nies ma ħarġux. Il-banda baqgħet siekta u t-toroq tal-madwar baqgħu vojta minn nies għajra għal xi anzjana li ħarġet tinvista lil Ġesu Ewkaristija. Fjum il-festa ta' San Giuseppe fir-Rabat fl-2021 iddomina biss il-ftit tiżjin fit-triq u twieqi u l-bnadar kalmi fuq l-arbli tal-bjut. Iskiet ta' knisja vojta b'bib magħluq u mżejna bid-damask u gandlieri tal-fidda waqt il-paninġirku tal-festa inkiser biss bil-melodija tal-arpa. One News tkellem mal-gwardjan tal-patrijiet tal-Knisja ta' San Giuseppe fir-Rabat Father Martin Koleiro fejn spjega l-atmosfera tal-festa għal din is-sena. Nistgħu ngħidu li b'xi mod gawdejnieh. Nitalmu dejjem illi fl-aħħar mill-aħħar San Giuseppe ma jfissirx biss l-armar, il-ħruq tan-nar, il-banet u l-pavaljuni. San Giuseppe ifisser li jkun hemm f'qalbna u naħseb il-ħaq nieħu l-iskop. Is-sala tal-każin tal-għaqda mużikali Lila Dam li jissoltu taraw wkoll għexieren ta' nies ferriħija kienet ukoll imneżża mill-ilbis ta' festa. Tkellemna mar-rettur tal-Arċi Konfraternità tar-Rabat Anthony Assa li tenna kif il-messaġġ ta' din is-sena wasal permezz tal-midja soċjali. Qed niċċelebraw festa bl-aħjar mod u bli nistgħu nagħmlu. U dak kien lantana illi minkejja ċirkustanzi preżenti kollha iċ-ċelebrazzjonijiet fil-Knisja għalkemm huma ridotti ħafna però li jitwasslu wkoll għand in-nies b'xi mod jew ieħor. Minn hawn badna triq lejn il-Kamra tan-Nar tal-Għaqda tan-Nar 17 ta' Marzu fejn iltqajna mad-dilettant rabti Bernard Kawki u spjega li minkejja b'differenza din is-sena xorta ħarqu xi murtali kuluriti biex jimmarkaw dan il-jum solenni. Murtal minnhom kien iddedikat għal daw kollha li jinsabu fuq qudiemnet fil-ġlieda kontra l-imxija. Aħna l-programm dis-sena kien wieħed ridott għall-ewwel ta' Marzu lejliet il-festa u nhar il-festa. Kif ovvjament ħarġu restrizzjonijiet il-ġodda konna ġiġa ħraqna fl-ewwel ta' Marzu u mbagħad iddeċidejna li naħarqu fil-ġurnata liturġika tal-festa ta' San Giuseppe.